L-oppożizzjoni qed issostni fil-każ tal-Etjopjani li kienu ordnati jintbagħtu lura pajjiżhom, il-gvern għandu jħares lejn kull każ għalih u għandu jkun hemm sistema ta' regolarizzazzjoni. Il-gvern min-naħa l-oħra qed jisħaq li dak li trid l-oppożizzjoni hija politika li tkompli tattira migranti irregolari lejn il-pajjiż li jaqsmu l-Baħar Mediterran u allura jkomplu jpoġġu ħajjithom f'riskju. Fl-aħħar ġimgħat 5 Etjopjani li qed jinżammu f'detenzjoni u li ngħataw status ta' protezzjoni temporanja kellhom it-talba tagħhom għal status ta' refuġjat miċħuda għalhekk kien deċiż li jintbagħtu lura pajjiżhom. Ma' TVM News il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Internu Sigurtà Darin Karabot qal li wħud minn dawn in-nies ilhom Malta snin jaħdmu u wħud minnhom għandhom it-tfal. Dr. Karabot qal li s-sistema ħalliet lil dawn l-immigranti jistennew snin li matulhom bnew ħajja f'Malta u issa mhux ġust ibatu minħabba nuqqasijiet fis-sistema. Għamilnija ċara għandu jkun hemm sistema f'dal każ partikolari għandu jittieħed każ naraw is-sistema umanitarja kif inhi, nikkunsidraw is-sistemi u l-fatti kif huma f'dawn il-każijiet. Dawn l-20 persuna sforz in-nuqqasijiet tas-sistema u mhux minħabba li l-gvern fetaħ il-bibien beraħ biex daħħal l-immigrazzjoni ġenerali, m'għandhomx ikunu li huma jsofru n-nuqqasijiet tas-sistema, jiġifieri f'dak il-każ għandu jkun hemm sistema ta' regolarizzar. Dr. Karabot akkuża lil gvern li qed juża lil dawn il-persuni biex jagħmel ta' birruħu li qed jieħu azzjoni wara li qal li ddaħħal ħaddiema barranin f'pajjiżna bla doċċ. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Internu Sigurtà Byron Camilleri qal li dak li trid l-Oppożizzjoni huwa messaġġ biex aktar immigranti jaqsmu bil-baħar jirriskjaw ħajjithom u jiġu Malta. Aħna nemmnu f'politika tal-immigrazzjoni li tkun waħda ġusta. Meta xi ħadd jidħol f'pajjiżna irregolarment u jitlob li jiġi konsidrat bħala refuġjat, aħna nemmnu li għandna nkunu ġusti ma' min hu refuġjat. Però għandna nkunu ġusti wkoll ma' min mhuwiex refuġjat u għaldaqstant ma kellux jidħol f'pajjiżna b'mod irregolari. U dar il-politika tagħna hija li għaliex dawk il-persuni ma kellhomx ikunu hawn mhumiex refuġjati għandhom ikunu ritornati lejn il-pajjiż tal-oriġinu tagħhom. Il-proċess idum mhux ta' biex wieħed jingħata l-ażil, għaliex dak il-proċess illum sar ħafna komparat ma' qabel, però għaliex daw il-persuni jażlu li ma jikkooperawx għal ritorn volontarju, allura mbagħad idum sakemm il-pajjiż tal-oriġinu tagħhom jikkopera. Il-Ministru Camilleri għamilha ċara li l-proċess huwa ugwali għal kulħadd kull meta persuna ma jkollix dritt tkun Malta. Jew taċċetta li tmur lura volontarjament taqbad ajruplan normali u tmur pajjiża jew inkella l-gvern jisforza r-ritorn tagħha.